Joseph Muscat, il-Prim Ministru li bħal daż-żmien sena spiċċa ċeda taħt il-pressjonijiet kbar li sab ma' wiċċu f'nofs kriżi politika bla precedent, ma wieġeb għall-ebda domanda tal-ġurnalisti li kienu qed jistennewh barra l-Qrati u dieħel biex jixed dwar il-ħadma tal-isptarijiet. Fost l-oħrajn Muscat kien mistoqsi għalfejn beda group chat fuq WhatsApp ma' dak li darba kien lit il-leminija tiegħu Keith Xkembri u l-imprenditur Jorgen Fenek implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja, jumejn biss wara l-arrest tal-middleman fl-omiċidju Melvin Toma. Kien mistoqsi wkoll għalfejn għadu sal-lum joħroġ onqu u jiddefendi ħadma oħra tal-Gvern Laburista dakinhar immexxi minnu bħalma hu dan id-deal ta' 3 sptarijiet. Dr. Muscat, għalfejn għadek qed tiddefendi il-ħadma tal-poplu? Why did you ask for? Joseph Muscat qed jibqa' jiddefendi dak li l-Awditur Ġenerali ddeskriva bħala kollużjoni jew ħadma bejn il-Gvern Laburista u interessi privati biex tfassal ftehim skandalus li qed jisraq minn but il-Maltin kważi 200,000 euro kuljum. Bl-eks Prim Ministru issa qed juża tattika li ifarfar fuq dawk li sal-bieraħ kienu sħabu tal-grupp parlamentari. Ftit tal-ħin wara x-xhieda ta' Muscat staqsejna lill-Ministru Byron Camilleri jekk il-Gvern preżenti u x'lest iwaqqa' dan id-deal skandalus. Iżdu spiċċa jitkellem dwar il-mediċini u ma weġibniex. Se żommuh ġifieri dan id-deal skandalus u x'hekk qed tgħidli qed tikkonferma li se żommuh. Mistoqsijiet oħrajn. Mhux se twaqgħu. Kondu mens ukoll il-Ministru José Herrera meta għednilu li Muscat kien għadu kemm ċappas il-Kabinett kollu b'dan id-deal. Qal illi dak id-deal kien ġie diskuss xi drabi wkoll qudiem il-Kabinett. Naturalment aħna bħala Kabinett fuq dan il-prinċipju binna u fuq dan il-prinċipju li aħna tajna il-fiat. Issa jekk sarx ħażin jew le kien hemm mal-amministrazzjoni jew le, jekk kwistjoni li tiġi determinata jew mill-Qrati jew for oħra, mhux minni. Ġifieri Ministru tal-Kabinett m'għandux jara li deal huwa tajjeb qabel ma jiffirma u japprova liġi bħal din. Suġġett dak huma l-kummenti tiegħi. Issa anke dwar dan il-kuntratt li għala kritika qawwija minn bosta u li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jiġġieled biex jireġġa' lura, il-Gvern ta' qabela jidher li qed jipprova jillapazza u jraqqa l-pannu bil-qar aħmar. B'rapporti jgħidu li l-Gvern se jħalli l-isptarijiet and steward billi jgħid li se jħallilhom il-management f'idejhom. Storja li kienet kixfet il-Gazzetta Il-Mument iktar minn ġimgħa ilu. Mistoqsi dwar din il-mossa ta' qabela, Muscat approva din il-kontinwità u awgura lill-Prim Ministru. Għandi kull fiduċja fil-Prim Ministru u fil-Gvern. Jagħmlu l-aħjar deċiżjonijiet li jħossu fiċ-ċirkostanzi ta' bħalissa. Kristina Majra għal Net News.